Id-differenza pożittiva miġjuba mill-Gvern fl-aħħar 4 snin spikkat fl-interventi fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista. Bħal Ġenny Sazzopardi, negozjanta fil-proprjetà, li spjegat kif ftit ta' snin ilu is-sitwazzjoni ma kienx mill-isbaħ fejn id-dinja tan-negozju għaliha donnu kienet inaċċessibbli. Saħaqet kif però fl-2013 donnu osfrot il-kelma riċessjoni u bdiet tħoss il-ħna mimlija kuraġġ u enerġija. Jien ngħid li Dr. Joseph Muscat kien l-uniku pilastru li jien serraħt fuqu biex rġajt bnejt ħajti. Jekk nistaqsi x'ħadd ngħid jien ħadd kollox. Jien ħadd kollox bla ma tlab xejn. Ħadd isserħan il-moħħ li fuq it-tmum tal-ekonomija hemm Prim Ministru li joħloq biex jifrex fuq kulħadd. U jien beħsiebni nikkopja l-eżempju tiegħu ta' dak li għallimni u ngħaddih lil ħaddieħor biex ilkoll bħala poplu Malti Awċi ngħixu l-aqwa żmien għall-pajjiżi. Thomas Bajjada, gradwat Awċi attiv f'diversi għaqdiet, spjega r-realtà taż-żgħażagħ Awċin. Innota kif Għawdex għandu bżonn stabbiltà investiment ekonomiku kontinwu, xogħlijiet differenti u fuq kollox l-Awċin fih, u mhux li minħabba nuqqas opportunitajiet jispiċċaw jaħdmu Malta. Fuq kollox tenna l-bżonn ta' konnettività permezz ta' mina bejn iż-żewġ gżejjer. Din hija l-ħolma tiegħi. Din hija l-ħolma Awċija. Il-ħolma li bdejt nara titwettaq. U għalhekk konvinzjoni erġajt wara l-moviment tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista. Kif kont 4 snin ilu għaliex jiena nemmen li l-aqwa żmien ta' Għawdex għadu ġej. Grazzi. Min-naħa tiegħu il-lettur fid-Dipartiment tal-Kimika fl-Università ta' Malta, Emanuel Sinagra, spjega kif ħadem ħafna fuq impact assessments ambjentali. Innota l-ammont kbir ta' xogħol imwettaq minn dan il-Gvern Laburista. Dan il-Gvern wettaq affarijiet li ma konniex stennejna li jsiru f'4 snin, illa li x'qatt ma kienu saru f'25 sena. Fost dawn l-eluq tal-Power Station tal-Marsam u l-bidu taż-żarmar taċ-Ċumnija, ċertifikat għal arja aħjar għan-naħa t'isfel ta' Malta. Fakkar li trap l-iswed illum m'għadux problema. U tenna li issa jmiss li żmantellar ta' Delli Marawan li grazzi għal gvern għamilna qabża mill-heavy fuel oil għal gass, gwadan kbir għal pajjiżna. Naħseb jien bl-affarijiet li ġa saru minn dan il-gvern, in-nies qegħdin fl-aqwa żmien li jistgħu jkunu minn naħa tas-saħħa tagħhom.